Il-Bank of Valletta għala s-sena finanzjarja 2017 bi profitt ta' 174.7 miljon euro. Dan ħabru ċermen tal-bank Dejo Xerri li qal li tul dawn l-aħħar 15-il xar. Il-ilħ prinċipali żdied b'50 miljun euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Is-Sur Xerri spjega li dawn ir-riżultati eċċellenti li kiseb il-Bank of Valletta u mafrott is-sitwazzjoni ekonomika Maltija. Ekonomija Maltija ovvja li qiegħda sejra tajba ħafna, edha ħafna ħjar mill-leverage tal-pajjiżi Ewropej. Detejn lil bank għax ikun hemm spinta fl-ekonomija, allura jkun hemm iktar domanda għas-servizzi tal-bank. Apparti suċċess ekonomiku, il-bank irnexxielu jikseb dan ir-riżultat eċċellenti frott l-isma tar-rights issue, kif ukoll tal-qlieħ kapitali li b'kollox laħqu ftit aktar minn 16%. Il-bank irrapporta żieda ta' 3.3% fil-kapital tal-ekwità komuni meta mqabbel mas-sena 2016. Waqt dan ir-rendikont tas-sena finanzjarja, il-Bank of Valletta ħabbar kif il-bord tad-diretturi rrakomanda dividend finali gross ta' 8 ċentesmi għal kull sehem, li meta jingħad mad-dividend ta' nofs is-sena, iwassal għal total gross ta' 11 ċentesmu punt 6 għal kull sehem. Ġi rrakomandat ukoll lill-azzjonisti ser ikollhom il-possibilità li minflok jirċievu flus kontanti jieħdu kapital ta' isma. Dan ifisser li l-azzjonisti ser ikunu jistgħu jixtru aktar isma b'rati favorevoli. Bank of Valletta għala s-sena finanzjarja mifruxa fuq medda ta' 15-il xahar b'ekwità totali ta' 962 miljun euro. It-total globali tad-depożiti laħaq l 10.1 biljun euro li ma' tranzazzjonijiet saru mill-konsumatur illi depożitaw kemm fil-kontijiet kurrenti kif ukoll f'tat faddil.